Kondizjoni tal-President ta' Malta, Giorgia Bela, hija u għal-kem u ħafna tijibet 50 asmin 24 sija l-inġib Malta. Dan ikkonfermaħ il-Ministru ta' Saxħa Ġo Kassar meta it-tlieta wara nofsena reprezenta tifkira ta' prezzament fisem il-Gvern Malti li tim mediku tal-isptar Ruġin ta' Shanghai. Il-paramedici ċinizi ħadu xsib il-kovalaxċenza tal-President bejn il-ġemma u l-ħat li għaddew. Il-Ministru Kassar ir-ringrazzja l-Professor Zhang Weibing li fl-imkien ma' l taw trattament mill aqwal l-President għalli fl aħħar tal-ġurnata l-impen ta' ċina ma' Malta juri r-relazzjonijiet mill laqwa li teżisti bejn iż-żewġ pajjiżi. min naħa l-ambaxxatur Ċiniż għal Malta Zhang Kaiwan xtaq fejn li l-President u ringrazzja li tim mediku Ċiniż ta' dak li għamel. Għalli Ċina temmen li kwalunkwa pajjiż fid-dinja kbir jew u huma kollha ndaqs. Intant fl-ewwel bulettin mediku l għada li wasal lura Malta, intqal l president Giorgia Bella kellu lejl ta' mistrieħ fl-Isptar Mater wara vjaġġ twil ta' 13-il sija it-tlieta fil ħodu it-tim mediku konferma li għandu bżonn il mistriħ u li se jitkompla it-trattament. il president bela kellu jasal lura Malta l-erba u kellu jkompli bl-impenn jitijaw nar il-ġemma. Iżda issa sakemm jieħu l-kura meħtieġa, il-President se jkun indispost sa' żmien indefinit.